tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-quddisa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, bil-grazzja tiegħek anqalna u jibqa' iqaf magħna biex aħna li b'xewqa kbira qegħdin nistennew il-miġja ta' ibnek il-waħdini niksbu kull għajnuna meħtieġa għal ħajja f'din id-dinja u fl-oħra. Bibni Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej, żommu s-sewwa u għamlu l-ġustizzja, għax is-salvazzjoni tiegħi għodda waslet u l-ġustizzja tiegħi dalwaqt feċċ. Ħin ir-raġel li jagħmel dan u l-bniedem li jżomm sħiħ fih, iħares is-sibt u ma jiksrux u jżomm idu l-bogħod mill-lemil ħażin. U ma jgħidx lill-flustrir li jintrabat mal-mulej, se jifridni l-mulej mill-poplu tiegħi. U liet il-frustier li jintrabtu mal-mulej biex jaqduh u biex iħobbu isem il-mulej u jkunu għaddejja tiegħu, kull min iħares is-sibt u ma jiksrux u jżomm sħiħ fil-patt tiegħi, lil dawn inwassalhom sal-muntanja imqazza tiegħi u nferraħħom f'dar it-talb tiegħi. Il-vittmi maħruqa u s-sagrifiċċji tagħhom ikunu joġbuni telajn minn fuq l-altar tiegħi, għax dari, dar it-talb, tissejjaħ għal popli kollha. Oraklu ta' Sidi l-Mulej li jiġbor l-imxerdin ta' Iżrael, nissokta niġbor lit-turufnati tiegħi flimkien ma' dawk li ġaġbart. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr lill-Alla. Assal minn wiġbu flimkien ifaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Ifaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iħenna lina Alla u jbarikna, idawwar għal fuqna id-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art triqatek fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Flimkien ifaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ, għax triġi l-popli bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Flimkien infaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha. L-art tagħti il-frott tagħha. Iberikna Alla, Alla tagħna, iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għall-ieħor. Flimkien ifaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha.
biex naqbżu bil-ferħ quddiemek. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lil Lut, intom battu tistaqsu lil Ġwanni u ta' xhieda għall-verità. Mhux għax jien għandi bżonn xhieda ta' bniedem, imma qiegħed ngħidilkom dan għas-salvazzjoni tagħkom. Għax dak kien mużbieħ jixel u jiddi, u intom għal ftit ridtu tifirħu bid-dawl tiegħu. Iżda jien għandi xhieda akbar minn dik ta' Ġwanni, għax l-emejjel li tani l-missier biex intemmhom, jiġifieri dawn l-istess emejjel li jien qiegħed nagħmel, jiġdu għalija li kien il-missier li bagħtni. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Mużbieħ jixel u jiddi. Dan hu il-kliem li jgħid Ġesu fuq Ġwanni il-Battista illum fl-Evanġelju u hi deskrizzjoni tajba ħafna. Mużbieħ mhux qiegħed hemm biex int tħares lejh u tiggustah u tieqaf hemm, ma mużbieħ għandu l-funzjoni li juri, jagħti d-dawl biex juri l-post jew juri t-triq. U Ġwanni hekk kien, Ġwanni kien dak illi kellu il-missjoni li tant dejja tajjeb biex juri lil Ġesu. U dejjem f'ħajtu nsibuh jipponta lejn Ġesu. Għalhekk mużbieħ jixel u jiddi. Ġesu ġieli uża din it-tixbieħa tal-mużbieħ, niftakru dik il-parabola li kien qal tal-10 xebbiet il ħarġu biex jilqgħu l-arus bil-mużbieħ u 5 kienu għaqlin u 5 kienu boloħ. U Ġesu jgħid ukoll fost ieħor fl-Evanġelju, ħadd ma jqiegħed il-mużbieħ fil-moħbi jew taħt il-mott, imma fuq l-imnara biex dawk li jidħlu jkunu jistgħu jaraw id-dawl. U hekk kien Ġwanni ma kienx mużbieħ moħbi, imma kien mużbieħ li n-nies setgħu jarawh ħalli u jista' jwassalhom lejn Ġesu. U kif kien mużbieħ Ġwanni? Kien hekk bil-kelma tiegħu u kien hekk bix-xhieda tal-ħajja tiegħu. Bil-kelma tiegħu li kienet kelma qawwija fih stajna naraw dak li hemm fis-Salm 119 mużbieħ għal riġlejja il-kelma tiegħek u dawl fil-mogħdija tiegħi. Ġwanni kellu kelma ċara, turi il-verità kif jgħid Ġesu, kellu kelma illi hija mingħajr sens ta' inferjorità, jitkellem mingħajr sens ta' inferjorità u fl-istess waqt iwassal lin-nies għal dak li hu essenzjali bla biża' u bil-kuraġġ kollu. Ma kellu wkoll ħaġa oħra importanti, ix-xhieda tal-ħajja tiegħu. L-awtentiċità, bniedem awtentiku. B'mod illi il-kelma tiegħu kienet tgħajjad. Ftakru fid-deżert jgħajjad. Imma x-xhieda tal-ħajja tiegħu kienet tgħajjad ħafna aktar. U kif spiċċa Ġwanni? Ġwanni il-Battista, minħabba li kien jitkellem hekk ċar,
spiċċa biex kien hemm minur ta' ruħu nafu li qafluh fil-ħabs. Imbagħad ukoll ingħata l-martirju billi qatawlu rasu. Ħasbu li se jitfu dak il-mużbieħ jixel u jiddi. Irnexxielhom, forsi ħasbu dak il-ħin irnexxielhom jeliminawh, imma ma rnexxielhomx jitfu dak il-mużbieħ għax għadu sal-lum jixel u jiddi. Ix-xhieda tiegħu il-kelma tiegħu għadha sal-lum ta' ispirazzjoni kbira u aħna bi gratitudni nħarsu lejn dan Ġwanni li hekk kien fidi lejn il-missjoni tiegħu li wassal in-nies għand Ġesu. Baqa' sal-lum mużbieħ jixel u jiddi. X'inhu il-messaġġ li tagħtina l-kelma ta' Alla l-ħajjitna? Aħna wkoll imsejħin biex inkunu bħal Ġwanni l-Battista. Ġesu kien qal fuq nnifsu jiena id-dawl tad-dinja. Ma mbagħad anki lin-nies kien qalilhom intom id-dawl tad-dinja. Għax jissieħbu ma' Kristu li hu d-dawl. U qalilhom kif? Qalilhom hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smawiet. Mela aħna msejħin biex inkunu tassew bħal mużbieħ jixel u jiddi biex in-nies ngħinuhom jagħtu glorja lil Alla u biex in-nies inwassluhom għand il-mulej. U nagħmlu dan bħal Ġwanni l-Battista bil-kelma tagħna u bix-xhieda ta' ħajjitna, bil-kelma li trid tkun ukoll ċara, bla biża, bil-kuraġġ u li tħeġġeġ lin-nies għal dak li hu essenzjali, għal dak li hu l-iktar importanti, imma wkoll bix-xhieda tal-ħajja tagħna il għaliex din tkun l-aqwa l-eżempju li aħna nagħtu li l-ħajja tagħna tkun qed twassal messaġġ qawwi li mbagħad jidher ukoll fil-kelma li ngħidu. Ew nitolbu l-mulej llum, nitolbuh biex aħna nkunu bħal Ġwanni mużbieħ jixel u jiddi. Biex bil-kelma tagħna u bix-xhieda ta' ħajjitna nistgħu nagħtu wkoll dan id-dawl ħanejnu n-nies jaslu għand il-mulej u hemm isibu l-aqwa ġid. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek għina biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tina grazzja mulej li aħna bħal San Ġwan Battista nkunu mużbieħ jixel u jiddi biex ngħinu lin-nies jaslu għandek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra mill-Malta. Nitolbuk speċjalment għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal dawk li jinsabu waħedhom, anzjani wkoll fid-djar tagħhom jew anki ma' oħrajn imma jħossuhom waħedhom kif ukoll anki dawk li mhumiex anzjani li qegħdin ibatu minħabba s-solitudni. Nitolbuk mulej biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajina u postijiet oħra li qegħdin ibatu minħabba l-vjolenza u l-mibeda u nitolbuk biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbok mulej biex aħna dejjem inħarsu u nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbok mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħarjien biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej tal-pumli u s-sagrifiċċju tagħna fejn ma jwaslux il-merti tagħna tina lejuna int fi ħnina tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irraddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-Verġni stennitu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-missieru tat-twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli mat-troni mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema ntennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għolja tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għolja tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sinata biex minn rajħi bati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddejt tiegħek minn Ammi Stoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk. Għatinina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija ma' San Ġusepp, ma' l-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu.
Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieb ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lenu l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li jintrit fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, issa li ħadna dan l-ikel tas-sema, fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex bis-sem li nieħdu f'dan il-misteru tallimna nqisu bil-għaqal is-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-missier u l-iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Għal dawk li huma waħedhom jew li jħossuhom waħedhom, speċjalment f'dan iż-żmien tal-miliet biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li għandhom bżonn. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna u jaqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twillet għalina rid ikun bniedem bħalna o Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħuġġena l-erbieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek. Ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twillet għalina rid ikun bniedem bħalna u
U Ġesu għaffrina d-dobietna ħarisna minn-nar tal-infern. Ħuġġena l-rebeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni mis-seru tal-batija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Ħuġġena l-rebeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkorunat bix-xewk. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffilna d-nubietna bħalma naħfru minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam birek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen.
Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Hu ġenera bih kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Hu ġenera bih kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost n-nisan bere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost n-nisan bere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost n-nisan bere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost n-nisan bere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost n-nisan bere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost n-nisan bere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost n-nisan bere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet arina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern. U ġelera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dak lejnin tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament, il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidi satnatek ikun li tritint kif fis-sema jdaflar. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan bere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, Jistriħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena, Kristu ħnina. Kristu ħniena, Mulej ħnina. mulej ħniena, Kristu smana. Kristu ismana, Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla. ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinita qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xibba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om liżjed safja. itlob għalina, Om liżjed nadifa. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollu kaqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull ima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mela taqdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħtana. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka ta' Rabta ġdida. itlob għalina, Bib ta' sema. itlob għalina, Kewba ta' filodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina,
imkien tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja, Aħfilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina qaddisa Malla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulejana nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħola lina fit-taqbida kun int lejnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlabu fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żena l-oħra li jġerrew fid-dinja telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp, Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lil-ibnu, fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawem bħala raġel adult, qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pesani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbiru Alla Marija Santissima,
Imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlok glorjus saħħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija, Verġni Wom. Imbirek San Giuseppe Parus kas-ismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.